Nilmilkom nilqakom għal programm ieħor Kuxjenza. Illum il-programm iddeċidejt li niffukaħ fuq persuni li jkunu tilfu jew il-mara jew ir-raġel tagħhom, ir-romol. Ħafna drabi ma tantx nirrealizzaw it-tbatija li jkun hemm meta persuna titlef is-sieħeb jew is-sieħba tagħha l ħafna snin. Persuni li jaffaċċjaw realtà kif se jispjegawlna huma hawnhekk li ġew hawnhekk ġentilment fl-istudju biex jirrakkuntaw dak li għaddew minnhom imma wkoll biex nonoraw il-persuni li jkunu ħallewna. Miegħi fl-istudju għandi lil-NG Asa, l-armla ta' Beni Asa, kulħadd jafu l-Beni Asa, għandi wkoll il-Charles Sacco li huwa l-armel ta' Susan Malveni, xandara veterana kbira li jena personalment kont nafa wkoll u onorata ħafna li ħdimt magħha. U Lori Xkembri, Lori huwa bniedem illum magħruf ħafna li għati l-arloġġi, magħruf bħala Lori tal-arloġġi li sfortunatament fi frar li għadda mietet il-mara tiegħu Doris. Imbagħad se nitkellmu wkoll dwar l-istorja tiegħu. Ħanibda bl-istorja ta' NG Asa. NG, sfortunatament niftakar sul-bieraħ meta 5 snin ilu fit-13 ta' frar tal-2019 Beni Asa sfortunatament miet f'daqqa b'attakk tal-qalb u xvera. U sfortunatament ħalla lilek u l-tlet tfal tiegħek. Storja jibsa, Beni kien bniedem li jafu kulħadd tant produzzjonijiet teatrali, films ukoll. Inti dejjem ħdimt miegħu tant xogħol teatrali dejjem miegħu u anke xogħol serje fuq it-televiżjon normalment komiċi, imma għamel ukoll xogħol illi huwa serju, drama. NG, għaddew 5 snin, niftakar ftit wara kont ġejt nintervistak jiena għax inti b'kuraġġ kbir ilqajtna. Konna għamilna wkoll programm sħiħ fuq Beni l-ewwel kif inti u il-memorja ta' Beni Asa 5 snin wara. Sab mhux ħażin, fimni għalkemm għaddew 5 snin, inti dejjem tibqa' ġor il-weġġa għalkemm jgħaddu snin kuljum tibqa' semmih. Ġifieri dal-5 snin għaddejt minn ħafna affarijiet sakemm tissettilja jekk xi darba tissettilja laqqas naf ngħidlek eżatt. Il-memorji tiegħu jibqgħu hemm dejjem. Biss kif qedlek jiena u t-tfal, nara 3 tfal, kulħadd għandu xi ħaġa minnu, ġifieri min jixbu fiżikament, min jixbu bil-karattru, ġifieri huma għaddejjin mill-affarijiet it-tfal, pereżempju mill-esperjenzi ta' kuljum, pereżempju kulħadd jgħidli min jaf kieku dadi x'kien jgħidli din għaliha, jew ġifieri itħoss ħafna, ġifieri ma tistax tinsa, inħoss ħafna is-sapport tad-deċiżjonijiet, Beni kien jaf jiddeċiedi malajr, kien sotu determinat u jiena meta jsaqsuni tfal għal xi deċiżjoni forsi ma nkunx daqshekk nara daqsu fit-tul, imma nagħmel mill-aħjar li nista' komplejt inżomm il-familja fl-edukazzjoni, għajt naħdem kontinwament biex ma nċaħħadhom minn xejn xorta, ġifieri kemm edukajthom, ovvjament il-ħajja ta' kuljum, l-ispejjeż ta' kuljum, ġifieri provajt inħallihom kemm nista' li ma jonqoshom xejn. Però mhijiex faċli, inti orajt għaddew 5 snin imma t-toqla tat-telfa tibqa' ġġorra u anke meta tipproduċi x-xogħol għax inti dejjem ħdimtu flimkien. Però inti bqajt iżżomm il-legat tiegħu, ġifieri xtaqt nistaqsik għaliex bqajt għaddejja bix-xogħol teatrali sa fil-miliet li għadda tellajtu xorta l-pantomima u anke fis-snin ta' qabel. Għaliex bqajt iżommu dan il-legat? Ħanajdlek, mhux faċli, apparti il-drama u hekk kien kellux anke xogħol bħal business u hekk, jiġifieri għal-bidu provajt li inkompli kollox, imma meta kelli x-xogħol tiegħi, x-xogħol tiegħu, jiġifieri kienet vera diffiċli biex inkompli x-xogħol tiegħi u tiegħu flimkien, għax kif qed tgħid inti kont ngħinu ħafna, ġifieri kont naħdem ix-xogħol tiegħi nieħu ħsieb it-tfal l-iskejjel u hekk, imma mbagħad xorta ngħinu fix-xogħol fix-xogħol tiegħu. Ġifieri bħala bronk komplejt kemm stajt, ġifieri bqajt intella għal produzzjoni darba fis-sena. L-ewwel nies kif qed tgħid inti xtaqt li nżomm il-memorja tiegħu li
li kull sena almenu ngħid nagħmel rappreżentazzjoni, ġifieri b'sagrifiċċju kbir issa anke jgħinuni t-tfal, ġifieri u l-familja, ġifieri għalhekk bqajt għaddejja, ġifieri. U ovvjament id-diffikultà tal-firda, ġifieri illum qed narawk kalma hawnhekk serena, però ċertament inti b'kuraġġ kbir qiegħda hekk u qed iġġorr din it-tbatija kollha. Inġi qasa, meta tmur id-dar talaq il-bieb, kif tħossok meta taffaċċja dik ir-realtà fejn qabel kont tajtaw Beni jew jiġi Beni mix-xogħol u titkellmu, tiklu flimkien. X'inhi dik ir-realtà? Ibsa ħafna, ġifieri inti trid anke jekk tħossok li mhux qiegħda tkampa waħdek tfittex l-għajnuna, anke għal ċertu pariri kif semmejna inti jiena komplejt fix-xogħol il għaliex Beni kien jinvolvini ħafna, lura stajt nifhem minn xi għadda u komplejt. Però issa iktar mu qed jgħaddi żmien ngħid il-verità iktar qed ngħajja biex inlaħaq ma' kollox. Ġifieri nitkellem ġifieri ngħid jiena qiegħda fil-ħażin jekk innaqqas l-affarijiet li kien jagħmel Beni, mentri mhux għax jiena xogħli għandi persuna oħra. Ġifieri tħossok ħafna kif naqbad ngħid ħażin li inti ma tkomplix ix-xogħol li bedaw. Imma mbagħad fl-aħħar mill-aħħar is-saħħa tiegħek ukoll importanti għax kemm tibda tħossok ħafna jiena ġifieri il-ħajja ta' kuljum. Tajjik bix-xogħol, bil-qadi, bil-affarijiet tal-familja, aħseb u wara tagħmel affarijiet ekstra. Ħanitkellem issa personali kelli għax il-mami mietet, dal-5 snin għandi ġenituri anzjani, ġifieri ma tistax titlaqhom laqqas f'dal-kors tal-5 snin ukoll tlift il-mami tiegħi. Ġifieri mardet ukoll u sena u nofsilu tlift il-mami wkoll, ġifieri għandi dadi anzjan għad nirrid nibqa' nieħu ħsieb, ġifieri nixtieq li iktar nagħmel affarijiet f'isem bronk u hekk, imma mbagħad għandek is-saħħa tiegħek ukoll li vera huwa nammerak li veru tagħmel ħafna xogħol. Ħafna tagħmel xogħol. Ħdejja għandna persuna li huwa wkoll kollega tiegħi, Charles Sacco, huwa ġurnalist veteran, producer u preżentatur ta' diversi programmi. Nafu għal ħafna snin, nafu l-xulxin snin twal, minħabba Susan Malveni. Susan Malveni ħallietna 7 snin ilu, sfortunatament kien Ottubru ta' 7 snin ilu, u jiena il-Charles u l-Susan jisekettara ħabel u satal, id-di u d-do. Dejjem fl-imkien ma tistax tara l-Susan u ma tarax il-Charles u viċi versa. Nafkom fuq stazzjon ieħor, l-RTK, u nafkom hawnhekk xandir Malta wkoll, ħdimt mill-qrib ma' Susan, mara meraviljuża, mara ġentilissima, professjonali fix-xogħol tagħha, u llum kif taf Charles għandna ritratt tagħha, hawnhekk il-PBS ritratt mill-isbaħ u jien vera nuħu pjaċir kuljum naraw nsellmilha u ma nistax ma niftakarx fiha. Charles għaddew 7 snin. Kif qed tħossok? Issa tibda toqgħod. Biss fil-bidu kienet jibsa ħafna. Biżejjed ngħidlek, jiena qabel għal Radio Malta kont nagħmel il-review tal-gazzetti internazzjonali. U dak titqum kmieni, kont tqum fit-3 fil-ħodu. U ġieli staqsejta tritte? Dika. Fit-3 ta' fil-ħodu. Famuża tagħna tritte. Tbakru. U kienet tgħidli x'inhu, ngħidilha 3, tgħidli tieni nofsi oħra mbagħad ġibli. Illum mar, jiena bqajt rieqed fl-istess sodda. Imma f'posta għandi mħadda u kultant inqum li tritte. Mbagħad ngħid xix jaqfek. Imma hemm qegħdin. Il-memorja tagħha, id-dar mimlija. Għandi wliedi ħlif insemmuha u kultant nkunu qegħdin bil-kwietna u nitqu x'kienet tagħmel, x'kienet tagħmlilna. Suza kienet practical joker ta' intom ma tafux. Meta ħeditli l-biġama fl-eqel tax-xitwa, joħbit li f'kaport u tatni għata ġellitni. Le, daw ma tantx nafuhom, le. Imma mbagħad għandek il-professjonalità tagħha li kienet taġġibni. Aħna tlajna flimkien. Ekku, kemm kontilek, kemm kellek żmien meta sir tafa?
Jiena dħalt student journalist fil-Union Press. F'Diċembru tas-63. Naraw nekket naraw il-Susan fil-radio, dak Fuq il-ritrat. l-artikejja. Jina eċtu dak il-ritrat, għax dejjem naraw wara Wara bil-headphones ġiba. hemm u eżatt. U emmek għal 18 sena jien. Iji daħlet f'April u f'Novembru ta' wara għal 18 sena. Kibirna fl-imkien. Ta' 18 sena. Kibirna fl-imkien. Ja, żgur. Kellna Rusija ma tantx kienet sabiħa wis għax il-papa tagħha spiċċa bla xogħol u kellu jara xi jagħmel biex dak il-liġijiet kif kienu jew kif huma jekk għadhom xekk ma nafx għaliex mill-paga tagħha kellha tgħajjex il-familja hi. Issa dak iż-żmien il-paga tagħha kienet ġiex liri fil-ġimgħa ta' student journalist konna. Imma. U mbagħad iżżewġna. Kenna tfal. Imma bqajna naħdmu flimkien. Ħanidlek, Santa Marija mqazza, kif konna niklu u naħsru l-platti, npoġġu bil-qiegħda u nagħmlu x-xedjul tal-ermolta konna. Tax-xitwa. Dejjem taħdmu fl-imkien u anka programmi kienet tistri ħafna fuq eki, dejjem tejna. Jila r-riċerkatur tagħha kont. F'kull stazzjon dejjem magħha. U dejjem tassistija, dejjem iġġorru xa babagalji u basktijiet. Veru li qed ngħid nextom magħkom dawn. U kienet kellha ħila kbira, mhux biss bħala preżentatriċi, kienet taf issajjar ħafna, kienet taf tħid, kellha ħafna talenti. Marija, kieku ma kienx taf issajjar u nnexxiela li tallimni nsajjar, kieku l-lum jien naqqas fila l-għallimajna. Għalmitek. Għalmitni ħafna, l-lum nsajjar normali. Unfittax il-riċetti u namilhom. Ma naqtax qalbi. Pero kontet tgħid li kemm jibsa meta tagħlaq il-bib u tidħol ġewwa. Mhux bil-fors nitlaq tara ċandi ritratt bħal dak daqsix. U ngħidilha boswa. Jew xi ngħidilha bonġu. Imma mbagħad kultant ċerti deċiżjonijiet ngħidilha ennita għax ma nafx se nagħmel. Anke qed nagħmel programm. Wasalna issa għall-affarijiet tal-ġimgħa l-kbira, tal-ġimgħa mqazza. Nibda nisma' l-programmi tagħha li għadhom qegħdin id-dar għandha wieħed tal-Istabat Mater tbikkik. Ma xi bravissima. Tbikkik. Perfezzjonista. L-informazzjoni li fih. L-informazzjoni u anke l-mod kif kienet tipproġetta l-vuċi tagħha. U kif smajtu qed nafsa nagħmel. Għal dar li ġewwa mqazza. Għax jiena l-programm tiegħi fuq ir-radju joħroġ fit-8:15. Kristu jkun ilu 5 sigħat wejjed. U mitfun, x'se nagħmel? U nsib il-Monsinjur Lawrenz Riberras ta' Għawdex, studjus tal-Bibbja iktar minn ma nafxix, u tani programm spiċċajtu dal-ħodu. Proset. Ġifieri dal-programm meta se jkun nhar il-ġimgħa? Nhar il-ġimgħa mqazza, fil-ġimgħa l-kbira, fit-8:15 Radio Malta. Fuq Radio Malta, mela għamlu appuntament għax veru produzzjoni tajba. Lori Xkembri veru raġel simpatiku, jiena meta ltqajt miegħek, veru ħadd grazzja miegħek. Vittorio Zappari. Għandu qalbu tajba ħafna Lori. Lori, sfortunatament, ftit dan għaddew, inti għadek frisk ħafna komparat ma' s-senjuri li għanna unek. Il-mara tijak Doris kienet ila ftit u kol marida u xek. Spiegali ftit, kem kienet ila marida il-mara tijak? Għamna sentej. Għamna sentej ġibi terturi li kienet juhu miskina. Barrek, jina maħħa, għax ma konċi ħalli minuta. Kollu tajat li. Ba, iktar kont nigusta. Ma kħed tajat li kun ġustu da kalmadoħax kont għożin għalibja. U kħed li Lori, ejja naqra, xiri, buxlu wahda. Jasra. Għazulej ġibiri, jena. Faċi nishtiq il-reġija tella ritratt partikolari illi jinti tellajt anka fuq il-medja soċjali dik hija Doris. Pero mbagħad hemm dar ritratt fejn inti tajta l-aħħar bewsa u jiena veru mhux dar ritratt u xek mhux qed nara, le mhuwiex dar ritratt, imma hemm ritratt ieħor fejn Doris inti hemm hu daku iva sewwa daku.
Ekku, tittija jħassa l-aħħar bewsa tagħha u xek. Eżatt, jiena 60 sena magħha. U kemm kellkom tfal flimkien? Kenna 7. 7 titfal? Ma disgrazzjatament tlifna tnej. Iva, tliftu l-Antoinetta, xinti dejjem is-semmija. Kella 43 sena. Tlif tarbija wkoll. Ġifieri. Batejtu mela flimkien, Lori. Batejna ħafna u ġifieri biex trabbi sama ġisfalu. U dak iż-żmien kell aksident li ma stajx naħdem jien. Għax kell aksident bil-motur. Imma xorta kont nagħmel minn kollox biex ikun nista' irrabbjahom u ma ħademx hemm taħat ieħor. U rridu ngħidu wkoll li fil-perjodu li l-mara tiegħek kienet marida inti wkoll kont imrat serjament. Eżatt, jiena ma tax kien ħajja skont il-professur ma kellix iktar minn ġimgħa ħajja ħabba x-sigaretti. Imma il-babbi tlabtu biex ikun nista' inferraħ in-nies għax fil-veri. Għax inti mela ħanuru urin jekk jogħġbok l-arloġġ ġibt tal-mara u xek. Dat tal-mara tiegħi. U Antoinette, u xek ħalli naraw il-kamera taraħ hemmhekk hemm dak. Dana allura wara ma ġiet it-tifla xi ħaġa rid nagħmel, mbagħad imrat jien u qed mela xi ħaġa rid nagħmel, ma jistax ikunu. Gustajtek l-ħaj darba, għax jina bħalek ma tantx norqot ukoll sfortunatament, konna qed nitkellmu bil-lejli. Għax wieġibni u għattara dam qajjem u insomma, u għatlu malanki inti ma torqodx għax beda jwieġibni waħda f'waħda u qajjem sew qiegħed u tkellimna u għekket li ħasra. Għetlek li qed nagħmel alloġġ, għetlek li huwa da xejn speċjali. Kemm jien onorata, grazzi. Proset, hej. Mela għandi orloġġ onorata tal-Lori ta' Kuxjenza. M'għandix ta' bħalu ġifieri veru xi ħaġa oriġinali. Grazzi minn qalbi. Ila ma konx norqod ma minn dummeġati iktar u iktar għax. Tidħol id-dar. Sena dejjem magħha. Kenna ups and down, kenna vera. Ma baqt il-marti għalajlek il-marti, sentej territorju. Ma tistax muġuwa, tħol sinti u kol. Il-tor titmaħħa, il-tor taħsulet. Allora, u ma tista tagħmel xejn. Melux ġibri, melux bejta ħafna, u baħseb li bizzejl biex tbati għattiba ġibri. Tħossa ħafna ħafna. Isli ila ma jesbejta 60 sena. ċerta li l-lum il-programma tisegwuh persuni li bħalkom tilfu l-mħabba ta' ħajjithom. Biex timxi l-qoddim mhijiex faċli. Orrajt, kollha kemm intom imberkin bil-familja, kollha għandkom l-ulied. Ġifieri almenu hemm skop qisu manka determinazzjoni għalfejn għandek tibqa' dej. Min Alla jkun hekk. Għajdli ftit Enġi. Le, u għax inti l-ewwel nies ix-xokk kif ħadd kompli imma bis-saħħa tal-kuraġġ li tgħid għax inti it-tfal vera titħassarhom. Jiena ngħid għalija, speċjalment kienu żgħar, kienu għadhom l-iskola. Kemm żmien it-tfal mela? Dak iż-żmien meta ħallina. Il-kbira kellha 20 u s-subin kellhom 14 u 12. Qasi 12 ma kien għadu għala, kien għadu Form 1, ġifieri kien għadu. U x-xokk li ħadu da 3 it-tfal, ġifir fil-wad għadhom ikellmu u fil-li bħal speċi tiġi laħta u sabta u kienet tiġi jiġi jafżak pulizija, xirraw il-pulizija diħ, dak diġa xokk. Tifhem, ġifiri. Allura għamilt minn kollox biex ix-xokk ikun għadek u tibqa' qisu jkun fuqek, ta' ġifiri x-xokk qatt ma jgħaddilek, għax ngħid il-verità meta nkun qed ngħaddi minn xi ħaġa daqsxejn jibsa fil-ħajja. Nerġa' nkun hekk b'dik il-qata b'dik ir-roda, ġifieri qisu inti jerġa' joħroġ kollox. Imma biex nara tfal kuntenti f'sens kuntenti, imma li qed issa jridu jimxu l-qudiem fil-ħajja tagħhom u narhom kemm fl-edukazzjoni, kemm fil-ħajja personali tagħhom.
Għattissa ma nistawx niqpaw ġew, jiena speċjalment it-tifla kienet għadha tibda l-università u saqsitni għat li nieqaf ma għattila mill dak l-istudju kollu biex titħol l-università tieqaf, għattila issa namlu l-kuraġġ, għattila u nerġgħu noħorġu mid-dar u nibdew ir-rutina li konna qabel kif nistgħu. U ġifieri hekk. U Maraja li kienet ukoll qrib ħafna ta' missiera u jħobbu ċertu tim u l-Manchester minn għalija u Beni u Maraja mal-Arsenal. Sorry. Iż-żaj, però ma tgħaddi iż-żaj mal-Arsenal mal-Manchester. Il-kolor aħmar jien sotto Manchester. Mal-Arsenal. Ta' sport. U kollox kienu għax jekk mhux futbol fil-palk, jekk mhux fuq il-palk imur miegħu fuq ix-xogħol. U Maraja baqgħet għaddejja fuq il-palk u vera nammira u nsellmilha minn hawnhekk. Iva. Tfajla brava ħafna. U kien jagħmilna ħafna kuraġġ Beni, kemm lili, ġifieri għamli jaf kemm ippreżentajt. U rrextajt ukoll. U rrextajt ukoll u fuq il-palk, kemm fuq ġifieri għala volja konna b'dak ix-xogħol kollu dejjem konna nsibu ħin nqasmu li nieħdu sem aħna wkoll. U ma dawk il-memorji li tibqa' żomm u toss. Charles, anke inti il-memorji dejjem inkredibbli għax intom dejjem flimkien. Kemm jgħinuk biex tibqa' dej dawn il-memorji? Il-bambin żejjelna b'żewġ tfal lillum nirringrazzja l-Alla. Tiftakarhom żgħar inti jiġru magħna anke fuq l-istudios. U llum għandek tfal ta' tfal ukoll. Għandi tfal ta' tfal, għandi żewġ ġbejbiet. Għandi lil Maja u għandi lil Klara. Trid tibqa' timxi, tpoġġi rasek hemm. Jien għalhekk bqajt naħdem mar. Jien għandi 78. Alla jbierek. Imma bqajt naħdem. Alla jbierek. Kull filgħodu nqum fit-teta ta' filgħodu nagħmel l-istess xogħol li kont nagħmel għal hawnhekk. Imbagħad nagħmel affarijiet oħra u bqajt naħdem. Għax jekk taqta' jiena l-ar żmien ta' ħajti kien il-Covid. Iva. Ġiex affarijiet. Nirringrazzja l-Alla li Susan kienet leħqet mara tant il-bambi meta ġiet il-Covid. Għax kieku ma konniex nafu x'kienet tagħmel. Meta kienu jgħidula ma tistax tiġi hawnhekk biex tagħmel il-programm. U nirringrazzja l-Alla wkoll se ngħidha b'mod egoistiku li mietet qabli. Għax ma kienx tfendi. Kienet toħodha kbira biss. Susan kienet, konna nħabbu. U kontu fissati fuq xulxin ukoll. Kontu vera. Jiena niftakar għax Susan jiena kont nafa mhux ħażin. Kienet sensittiva ħafna li jgħidilha Charles, ġifieri jekk Charles ħajjgħid xi ħaġa, kienet għax tant kemm kienet tħobbok ta' ġifieri dik kienet il-verità, hux vera. Ħanejdlek, ħaneġġiex affarijiet li ftit jafuhom. Susan meta t-sibt, sbieħ is-sibt. Il-ġimgħa fil-għaxija x'intelaq kulħadd konna qegħdin flimkien. Kellha l-maskrat u l-ossiġnu, rid tneħħiha. Qedtilek se terġa' tneħħiha, se nneħħi l-lazz taż-żarbun u norbut idejk ma' sodda. Biex tmur qalti, prova. Jasra. Imma mbagħad qalti ħa ngħidlek xi ħaġa. Qed hawn aħna ġejja daqqa ġo rasi. Tal-aħħar għalt li jiena għandi rimors kbir li nissemmija tiegħi ħaqasetilhom saħħa. Għax intom ġibtuni hawn is-sibt. U jiena daqshekk ma stax nagħmel programmi iżjed. Dik ħassitha. U t-tieni waħda mar Susan kienet reliġjuża, il-Madonna kienet tħobba. Għaltila, għaltila ħana għamil talba. Għaltila għamil talba. Għaltila Madonna toħod miex il-lum. Xudni għada, il-Madonna tal-Rosario. ħat il-għani jint. Xibqa fil-kejt. Xej. Ma ċertament mara inkredibli. Zgur li għeda postaħjar, tħares fejna, tħuħ ksibna, titlob il-bambina lina. U f'kull tabxa li tinqala insibuha. Ekku. U kultant aħna anke
b'xajta ngħidu, sibna nipparkjaw dik il-mamma tarsal mill-programm fuqha. Ekku, veru, sebtu tipparkjaw illum mela vera ta' għax hawnhekk miraklu gwarda manġa. Lori, kieku inti x'parir nies bħalek, inti ilek għaddej mal-mara, ġifieri ma x'parir tagħti lil dawk illi forsi għadhom ma sabux il-kuraġġ li jixirfu l-barra mid-dar, joħorġu mid-dar. Għanna jidek, il-situazzjoni tibqela. Titlax, barsa jkun inti, titlax barra li inti tibtil mara, tittorna t-tettu t-tufsi p-tfal. Jena għandi 14 neputi. Muzdan, t-nej, għandem nepoti għada u għek. Twasta t-ġi kulli bkien rejxi la bela. Barsa jkun tija, il-ħajt tkompli. Bati beru, tħors ħafna li hemm in-nuqqas. Jiena miċfu naħdejja, il-burgu stess, il-mara u t-tifla. Jekk ma nabdix fuq qodi biċ-ċimterju msemmilhom ngħidilhom ma nkunx jien. Dejjem. Ġiet ħadd id-dawl minsa noħroġ u nsemmilhom. Għax tħossu jiġifieri kullek 60 sena mal-mara vera. Ma waħda li dabba ma tikollok karċi bizzimelu, mużak iż-żiemel xlapejta ma s-sesmu. Ekku. Però bqajt tagħmel il-kuraġġ l-orjenti. Bat jiena ma taxrob bħal metlek billi għaxa bara dal-aħħar. Ma tfax fuq l-alloġġi, u dejt għadda nizmin bijomu. U tferraħ in-nies ukoll għax inti tferraħ. U dik dik-tija li jiena kont nferraħ in-nies. Għaxin beta il-tabib għalli ma dix ġimħajja, għalli ġalmana. Tlabt li ektib ħajna meċi ħagġa, ġifperra ħelli. U naxxilek ta' U bekk ħalli naħabbi, kusta perra ħelli, saħse bala, għax għamilxi 1200 1200 għajloċ għamilt sissa. Tajjeb li najdu Lori anka per eżempju persuni li jkunu għaddew minn dbatija ta' mart, minn situazzjonijiet u jmur iferraħom barloċ, kieku taf kemm jagħmel ġik. Illum setat mort dej tfajjel li kħat jamu ġejk. O, kemm moħelu ġejk vella. Għallilu ferra ħafna. O, żgur li ferraħ. Prosit. Da, jena plaxjenek il-maħan ferra illum. Prosit. Mejtin, ħajjira. Prosit. Għaxem kuna minnejli. Proset, jena ma ta' t-ġaw vera nuħu pjaċir, Lori, veru, bnidem sinċir. Grazzi mens, NG, Asa, grazzi Charles, grazzi Lori, veru, paxxejtuni b'dak li jettu, grazzi tal-arloċ, u ħanozzu ħafna dak l-arloċ, bis-serjetà. Grazzi immensament, dan huwa kuxjenza, fejn illum ukoll tkellmu nies minn dak li għaddew minnu, tilfu l-imħabba ta' ħajjithom, imma rajna wkoll it-tbatija ma wkoll kif irnexxilhom jibqgħu għaddejjin. Kuxjenza jerġa' jkun magħkom il-ġimgħa d-dieħla, segwu l-paġina ta' Kuxjenza ta' Facebook, grazzi lid-direttur Martin Merċieqa u grazzi lill-crew kollu illi għandi f'Kuxjenza kemm il-kameramen u kif ukoll dawk li jkunu fil-kamra tal-kontroll. Grazzi u nkun magħkom il-ġimgħa d-dieħla.